Hello tfal! Kont taf li kull 4 snin isiru l-Olimpjadi? L-Olimpjadi bdew mill-Greċja u l-għan tagħhom huwa li permezz tal-isport nibnu dinja ta' paċi u solidarjetà. Din il-paċi u solidarjetà narawha wkoll fil-bandiera li hija bgħajda b'5 ċriki deħlin fuq xulxin u kull ċirku b'kulur partikolari. Il-5 ċriki jirrappreżentaw il-5 kontinenti u l-kuluri huma rappreżentazzjoni tal-kuluri li nsibu fil-bnadar tad-dinja. Kull bandiera għandha xi kulur minnhom fiha. Il-Prayer Space jisimha ċriki tal-Olimpjadi. Għalija għandna bżonn it-template tal-bandiera tal-Olimpjadi, pinna jew marker u kuluri. Fl-ewwel ċirku tat-template ikteb talba għall-familja. Fit-tieni ċirku ikteb talba għall-ħbieb. Fit-tielet ċirku ikteb talba għall-komunitajiet li qiegħed fihom, skola, mużew, futbol, scouts, etc. Fir-raba' ċirku għal pajjiżna jew xi pajjiż li bħalissa għaddej minn xi inkwiet. Fl-aħħar ċirku talba għalik innifsek, xi ħaġa li tixtieq għalik. Inġabar ftit u waqra t-talb li ktib ġewwa qalbek u wara tixtieq xi żżid xi ħaġa. Saħħa ħbieb, sakemm nerġgħu niltaqgħu.